Art abbandunata fl-imsida li għal żmien twil tħallit fi stat ta' abbandunu perikolus se tinbidel f'żona ta' rikreazzjoni għall-familja kollha fil-qalba tal-lokalità. Ta' dettalji dwar dan il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha fisser kif din il-pjazza fi Triq l-Irmiċ se ssir waħda aċċessibbli għall-pubbliku. Ix-xogħlijiet fuq dan is-sit bdew f'Diċembru li għadda u mistennija jitlestew f'April li ġej. Robert Fenek, perita tal-proġett, għalli din il-pjazza se tkun qed issebbaħ iż-żona u tipprovdi aktar faċilitajiet ta' kumdità. Hawnhekk qed issir ġibja ġdida, se nagħmlu paving tal-porfido ġdid, għandna bankini, asfaltar, street lighting u street furniture ġodi l-area. Bas nkun hawn parkeġġi kif ukoll għall-persuni b'bżonnijiet speċjali. Il-proġett qed isir b'investiment ta' 120,000 euro bħala parti minn fondi tal-gvern biex isebħu l-lokalità fil-waqt li tkun riġenerata art mitluqa u bla użu. Mizzi spjega kif tul din il-leġislatura l-gvern wettaq u għadu għaddej b'sensiela ta' proġetti simili madwar Malta u Għawdex biex jingħata żvok lil familji mingħajr spejjeż.